Permezz ta' l-umiltà u ta' stat fejn ninfetħu u nafdaw, ngħaddu minn mewta biex ngħidula hekk, fejn il-jien tas-soltu jew il-jien fals iżul min-nofs. Fis-Salm 51 nisimgħu bniedem jitlob għall-indafa u għad-Dehen fit-tabernaklu ġewwieni tiegħu. Int li tħobb il-qalb sinċira għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġedded fija. Fit-tabernaklu il-jien ġenwin li bil-mod il-mod jinkixfilna fil-kontemplazzjoni u t-talb isir il-jien ewlieni tagħna. Dan il-jien ġenwin dejjem fil-preżenza t'Alla huwa dak il-jien li ġie maħluq sabiex isir l-imħabba fil-forma ta' bniedem. Allura hemm dik il-mewt biex ngħidula hekk ta' meta il-jien tas-soltu iżul min-nofs. Din il-mewt tagħti il-frott u tagħti il-milja tal-ħajja f'Alla. U tagħti l-frott u l-milja tal-ħajja f'Alla wkoll il-mewt ta' Ġesu. Nisimgħu lil Ġesu jagħmel din ir-rabta tal-mewt mal-frott u l-milja tal-ħajja fil-Vanġelu ta' Ġwani. U Ġesu iġibhom waslet is-sija li fiha bin il-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom, jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' weħedha. Imma jekk tmut, tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifa. Jekk xi ħadd irid jaqdini hu għandu jimxi warajja. U fejn inkun jien hemm ukoll il-Qaddej tiegħi. Min jaqdi lili il-missier jagħtih ġieħ. San Pawl jgħid lill-Korintin li l-ewwel aħna nkunu qed nirriflettu il-glorja t'Alla bħal f'mera. U ħaġa tal-għaġeb jgħidilhom li eventwalment insiru dik il-glorja. San Pawl jgħid aħna l-koll li b'wiċċna mikxuf nirriflettu bħal f'mera il-glorja tal-mulej qegħdin ninbidlu fl-istess ġbija minn glorja għal glorja skont ma jagħtina il-mulej.